Skomda immens. Hekk tkun il-Ministru tal-Edukazzjoni Justin Caruana meta ġurnalist jistaqsija dwar ir-rwol ta' Bogdanavic fis-segretarjat tagħha. Wara li ftit tal-ġimgħat ilu ppruvajna nieħdu l-kummenti ta' Caruana jew dieħla Kastilja, issa ppruvajna nistaqsuha dwar l-impjieg tal-ħabib speċjali tagħha wara konferenza tal-aħbarijiet. Iżda wara li l-ġurnalisti għamlu kważi nofsija jistennew taħt ix-xemx tiżreġ tas-satejn ta' wara nofsinhar biex tibda l-konferenza minħabba li l-Ministru waslet tard, Caruana pruvat tevita l-mistoqsijiet dwar Bogdanavic u ħarbet mill-ġurnalisti. M'hemmx kuntratti viġġenti. Kienet nistaqsik. Bogdanavic huwa impjegat tal-Ministeru tal-Edukazzjoni? Mhux impjegat tas-segretarjat tiegħi. Tal-Ministeru? Mhux impjegat tas-segretarjat tiegħi. Mela, Ministru, xi rwol għandu allura Bogdanavic li jkun miegħek ħafna drabi? X'inhu? Ministru, ma tiġ twieġeb dwar Bogdanavic x'in il-problema? Minkejja li l-Ministru pruvat tiċħat li Bogdanavic għadu impjegat fil-Ministeru tagħha, sorsi informati fil-jiem li għaddew żvelaw ma' Net News li l-player coach ta' Ainsil MFC Bogdanavic għadu impjegat fis-Segretarjat tal-Edukazzjoni, immexxi mill-istess Ministru Justin Caruana. Barra minn hekk bosta huma dawk li qalu li l-ex-player tat-tim nazzjonali ikun il-ħin kollu l-Ministeru, anke wara li twaqqaflu fl-aħħar xahar il-kuntratt ta' 5,000 euro fix-xahar għal konsultazzjoni mal-iskejjel u kifu jattendi anke għal laqat formali tal-Ministru ma' diversi entitajiet u individwi. Minnaħa tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela baqa' ċassu maħa l-ebda azzjoni fil-konfront tal-Ministru Caruana wara li Bogdanavic ingħata kuntratt skandaluż fis-segretarjat tagħha minkejja li waqqaflu l-kuntratt fl-aħħar xahar tiegħu.